Permezz ta' support kontinwu li l-gvernijat joffri lill-industrija tat-turiżmu, inkluż lill-operaturi ta' stabbilimenti turistiċi, id-Deputat Prim Ministru u Ministru l-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu, Ian Burch, kompla jinkoraġġixxi lill-istabbilimenti ta' akkomodazzjoni turistika biex jinvestu fil-kwalità u s-sostenibilità. Dan elenkaħ waqt żjara fil-Lukanda Noru f'San Ġiljan. Kien hawnhekk fejn id-Deputat Prim Ministru ltaqa' ma' tmexxija u l-impjegati tal-Lukanda hekk kif qed jiċċelebraw l-ewwel sena mill-ftuħ tagħhom, filwaqt li din il-ġimgħa wkoll laqgħu 15,000 viżitatur tagħhom, f'Lukanda li toffri bosta faċilitajiet, inkluż żewġ ristoranti. Sa frattant, it-tmexxija qed taħdem biex tkompli ttejjeb il-kwalità tas-servizz u saħansitra tespandi l-operat internazzjonalment bl-ippjanar tat-tieni Lukanda Noru fi Spika fi Sqallija. Dr. Burch faħħar l-istrateġija tal-Lukanda li qed tiffoka fuq il-kwalità sabiex tattira viżitaturi li jfittxu esperjenzi ta' livell ogħla u dan għaliex il-miri tal-Lukanda jaqgħu taħt konformità mal-istrateġija ta' Malta għat-Turiżmu sal-2030 u l-Viżjoni Malta 2050. Il-Ministru għat-Turiżmu rimarka wkoll li l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, l-MTA, qed tkompli tiffoka fuq l-infurzar u l-assigurazzjoni tal-kwalità b'ispezzjonijiet regolari u investigazzjonijiet dwar il-menti li jaslu mingħand il-viżitaturi u l-pubbliku. Fil-fatt is-sena l-oħra, l-awtorità wettqet madwar 7,000 spezzjoni fuq diversi stabbilimenti ta' akkomodazzjoni fi sforz sabiex jtejbu l-livell u l-politiki li jkopru b'mod globali l-akkomodazzjoni turistika, kemm kollettiva kif ukoll mhux kollettiva.